L-istrateġija dwar l-e-sports se titnieda fl-ewwel ġimgħat tas-sena l-ġdida. Ħabbar dan is-Segretarju Parlamentari Silvio Xkembri waqt żjara fil-Go Malta eSports Festival li qed jittella f'Taqali. L-industrija lokali anke diġà qabel ma varajna l-eSports policy diġà bdiet tieħu l-interess u tipparteċipa magħna. Jien kif diġà ħabbart ukoll apparti l-1,300,000 € fil-budget fond dirett għal din policy, ix-xahar id-dieħel ħankunu f'pożizzjoni li nniedu din l-istrateġija ħalli mill-ewwel imbagħad nibdew nimplementawha. F'dan l-avveniment qed jieħdu sehem ma' 350 parteċipant minn 10 pajjiżi fl-Ewropa, inkluż Malta. Id-direttur maniġerjali ta' GRM Entertainment, Kerstin Kirkop, qal li l-parteċipanti se jikkompetu f'diversi kampjonati bi premji li jlaħqu il-25,000 €. Għandna over 10 tournaments li ħajkunu qegħdin iħaltu talent lokali mat talent barrani u fuq 3 ijiem jibda llum il-ġimgħa mis-seba' il qoddim. Minn barra li se jkun miftuħ għall pubbliku, l-avveniment se jixxandar fuq l-internet b'udjenza ta' aktar minn 1,000,000 ruħ. All the matches, all the tournaments għandna estimated ġifieri over 1 million total viewership, kif ukoll l-avveniment innifsu ħajkun miftuħ għall pubbliku. Il-kap tal-avvenimenti fih dan l-Awtorità Maltija għat-Turiżmu Lionel Ġerada spjega kif dan l-avveniment qed jgħin biex jiżdied it-turiżmu fost etajiet iżgħar. Dan huwa parti minn strateġija fejn aħna qed inbidlu l-attività tagħna biex natturaw turiżmu ta' etajiet iktar żgħar fil-fatt ħadna riżultati tagħhom. Din is-sena biex sa Ottubru li għadek nikkomparaw Ottubru tal-2018 flimkien ma' Ottubru tal-2016 kien hemm żieda kważi ta' 38%. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.